Il-fuq minn 100 persuna il-ġimgħa taw rigal li ma jiswix flus, iżda li jista' jsalva l-ħajjiet. Dan hekk kif dawn il-persuni ħadu l-okkażjoni biex fil-jum dinji ddedikat lid-donaturi tad-demm jagħtu id-demm, b'uħud minnhom tkun l-ewwel darba għalihom li jagħmlu dan il-ġest nobbli. Tkellimna ma' Philip Kirkhope, il-President tal-Għaqda Donaturi tad-Demm, li spjega kemm importanti dan il-jum dinji. Fost oħrajn spjega kif ingħaqdu grupp ta' kadetti gwardjani mill-ħabs biex jagħtu id-demm. Raħbat ukoll l-10 anniversarju minn meta bdiet tiġi kommemorata din il-ġurnata fejn mad-dinja kollha għaqdiet bħal tagħna tad-donaturi tad-demm nagħtu dak ir-rikonoxximent u nirringrazzjaw id-donaturi tal-ġest nobbli li għamlu li jagħtu d-demm. Kien hawn numru sabiħ ta' rekluti tal-ċentru korrettiv tal-Raħal Ġdid li ġew biex jagħtu d-demm bħala grupp. Apparti dawn in-nies li taw id-demm fiċ-ċentru tat trasfużjoni tad-demm, kien hemm numru ta' persuni li taw id-demm ukoll f'Santa Venera fejn kien hemm Blood Donation Unit. Id-donaturi tad-demm baqgħu jiżdiedu l-iktar minn meta fl-aħħar ġimgħat it-tabib u kantant Gianluca Bezzina ħasem f'attività organizzata biex wieħed jagħti id-demm.